Is-sibt li ġej ingħaqdu magħna għall-quddiesa li tfakkar lil San Pawl Nawfragu mill-Kappella ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. Il-quddiesa tibda fid-9:15. Kulħadd mistieden jattendi. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Nilqakom għal din il-laqgħa tagħna miegħu ma' dan Ġesu li Alla u li sar bniedem u baqa' magħna. U l-quddiesa hija l-okkażjoni biex niltaqgħu miegħu, biex nisimgħu il-kelma tiegħu, nirċevuh fl-Ewkaristija, ħalli mhux biss jibqa' barra minna, ma saħansitra dan Ġesu jidħol fil-ħajja u l-qalb tagħna. Jew għalhekk nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Illum il-Knisja qed toffrilna wkoll eżempji ta' qaddis Ġeżwita fil-Ġappun, Ġappuniż, l-ewwel Ġappuniż li fil-fatt sar reliġjuż, sar Ġeżwita, San Pawl Miki, li dan għamel ħafna ġid f'pajjiżu kienu wara San Franġisk Saverju li wassal kien l-ewwel missjonarju li wassal il-fidi, però dan il-qaddis ipprova jgħin biex f'dan il-pajjiż u mar maltur il-Ġappun kollu biex wassal din l-aħbar it-tajba ta' Ġesu. Però mbagħad wara din l-esperjenza tiegħu kellu jbagħti wkoll il-martirju flimkien ma' 25 oħrajn insara, ħafna minnhom anke reliġjużi, biex jista' jistqar din l-imħabba tiegħu lejn Ġesu. Kienet sabiħa propju l-aħħar kelma tiegħu qabel ma miet fuq msallab fuq salib, għallu fidejk mulej jinnerħi ruħi. Kemm ħaġa sabiħa li kontinwament aħna nintelqu fidejn Alla fil-ħajja tagħna. Ejjew għalhekk ngħidu grazzi lil Alla ta' dawn l-eżempji sbieħ li jtina tal-kuraġġ li għamlilna biex ngħixu verament din il-ħajja imdawlin minnu. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja qaddisa. U nitolbuh ukoll jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, qawwa tal-qaddisin kollha, inti oġbok it-tella fis-sema lill-martri San Pawl Miki u sħabu billi jieħdu l-mewt fuq is-salib
Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex inżommu qawwijin u sħaħ sal-aħħar fil-fidi li aħna nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej, quddiem il-ġemma kollha ta' Iżrael, fetaħ dirajh beraħ lejn is-sema u qal: Mulej, Alla ta' Iżrael, la fis-sema l fuq u lanqas hawn isfel fl-art ma hemm Alla ieħor bħalek. Għaliex inti lil dawk il-qaddejja tiegħek li jimxu fil-preżenza tiegħek b'qalbhom kollha ma tiksrilhomx il-patt li għamilt magħhom, lanqas ma tonqsilhom mill-imħabba li dejjem urejthom. Imma tgħid sewwa illi tassew Alla jgħix il fuq mill-art? Lanqas biss ismewwiet u smewwiet ta' smewwiet ma jesawk. Aħseb wara dan id-daqsxejn ta' tempju li bnejt jien. Ħati widen għalhekk mulej Alla tiegħi, għat-talba u s-supplika tal-qaddej tiegħek. Għati widen għall-lajta ta' ferħ u t-talba ta' dan il-qaddej tiegħek qiegħed iressaq quddiemek illum. Lejl u nar ħarstek taqlaħiex minn fuq dan it-tempju, minn fuq dan il-post li għalih int kontet ismi ikun hemm. Isma' t-talba li għamillek il-qaddej tiegħek għal dan il-post. Isma' mela din is-supplika li l-qaddej tiegħek u l-poplu tiegħek Iżrael sewwa sew f'dan il-post qegħdin jagħmlulek. Ismana int mis-sema fejn int toqgħod. Ismana u aħfrinna. Il-kelma tal-mulej. Sarm risponsorjali kemm hija żgħiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti, flimkien dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj, flimkien kemm hija żgħiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-artali tiegħek. Hemm miet qiegħed iż-żar tagħha, mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi, flimkien kemm hija żgħiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares o Alla lejn it-tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek, flimkien kemm hija żgħiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-għadba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinett tal-ħżiena, flimkien kemm hija żgħiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Iġbid li qalbi mulej lejn il-preċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-Farisej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu. U raw li xi ħadd mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Farisej u l-Lud kollha biex iħarsu t-tradizzjoni ta' missiriethom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu idejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor. Bħal huma il-ħasil tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktili tal-bronż. Mela l-Farisej u l-kittieba staqsewh: dan il-għala id-dixxipli tiegħek ma jġibux ruħhom skont it-tradizzjoni ta' missiriethom
imma jiklu bidejhom mhumiex indaf. Issa Ġesu weġibhom. Sewwa ħabbar Iżajja fuqkom jew wiċċ nies ta' wiċċ ieħor. Bħalmu miktub, dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa il-qima li jagħtuni jgħalmu dottrina li mhijiex għajr preċetti tal-bledmin. Hekk intkom twarbu l-kmandamenti tal-Alla biex tħadnu it-tradizzjoni tal-bledmin. U kompli jgħidilhom Ġesu. Ħelu, iġibu fix-xejn il-kmandamenti tal-Alla biex tħarsu t-tradizzjoni tagħkom. Mosè qal, weġġaħ lil missierek u l-ommok, u min iżebblaħ lil missieru jew lil ommu għandu jieħu l-mewt. Ma intkom tgħidu, jekk wieħed jgħid lil missieru jew lil ommu, il-ġid li għandi li jista' jkun tajnuna lik huwa korban, jiġifieri offerta lil Alla. Intkom imbagħad ma tħalluh jagħmel xejn iżjed għal missieru għal ommu. Hekk iġibu fix-xejn il-kelma tal-Alla bit-tradizzjoni li tgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Il-kelma tal-mulej. It-tifkir lilek Kristu. Hekk xi grazzja għandna aħna li nagħmlu din il-laqgħa ma' Ġesu kuljum il għaliex il-fatt li nisimgħu il-kelma tal-Alla tant qawwilna qalbna. Illum biżejjed tisma' pereżempju l-ewwel qari tal-eżempju ta' dan Salamun li kien bniedem għaref, però għaref u għaqli f'dak li hu tajjeb f'din l-esperjenza tiegħu ta' Alla fil-ħajja tiegħu. U tara hawnhekk dan Salamun ifakkarna li dan Alla bil-preżenza tiegħu ma jiksirx dan il-patt li jagħmel magħna, anqas ma tonqoslu l-imħabba tiegħu li dejjem urina kemm sabiħa li aħna dan Salamun qed ifakkarna li l-imħabba tal-Alla hija garantita l-ħin kollu. Hemm qiegħda l-imħabba tal-Alla. Kull ma rrid irid nemmen iktar fiha, irrid nintela iktar fiha, irrid nafda iktar fiha. U kemm grazzja kbira li jiena nista' nirrelatata ma' dan Alla u għalhekk sabiħ li llum qiegħed hawn jien għal din l-esperjenza ta' Ġesu fil-Qudiesa biex inkompli nsaħħaħ din ir-rabta tiegħi ma' Ġesu, ma' dan Alla li jħobbni u jħossibni. U għalhekk hemm grazzja kbira li tara li Salamun fil-fatt bena tempju kif qallu Alla u bena tempju sabiħ. U anki aħna bnejna ħafna tempji sbieħ. Anki aħna għandna ħafna knejjes li tieħu gost tarahom u tieħu gost verament tara meravilji li hemm fihom ta' missirijietna. Però dan Salamun qed ifakkar li fl-aħħar mill-aħħar mhux il-ġebla li tagħmel din l-esperjenza tal-Alla, mhux il-ġebla li tagħmel l-Knisja li tagħmel l-esperjenza tal-Alla. Is-sabiħ hu li dik il-Knisja tfakkarni f'dan Alla li saħansitra ħobbni u li ma jisaw imkien qed jgħid Sammur laqqas is-smewwiet u l-art ma jisawh, imma għoġbu jiġi anke fi Knisja, bħal moġbu jiġi f'tarbija fil-grotta ta' Betlehem. U għoġbu jiġi hija fi Knisja bħalma qiegħed hawn magħna f'din il-kappella propju ila li jixtieq li l-preżenza tiegħu tinħass minni, minn dawk kollha li verament anki jidħlu fi Knisja biex jiltaqgħu mal-Alla. Kemm sabiħa jiena l-inqas li għex bħala qassis u tkun kappillan u viċin in-nies, kemm sabiħa tara nies li jew filgħodu jew filgħaxija tarhom jiġu l-Knisja. Ħafna drabi jistgħu jkunu anki anzjani, anki muġuwa, anki tfal, anki żgħażagħ, anki adulti u miżżewġin. Kemm sabiħa li tara n-nies deħlin fil-Knisja biex jiltaqgħu mal-Alla. Jiena darba niftakar kont f'parroċċa kont kappillan il għaliex wara l-quddies kien hemm xi ħadd irid iqher. U qalli fader qalli jiena kont barra fil-karozza, qalli għax ma rridx niġi, qalli għax kien hawn l-arusa tiegħi u daħlet fil-Knisja għax ried tisma' l-quddiesa. Qalli u rajt tifel diħer jiġri t-taraġġ tat-tsuntier. Qalli mbagħad rajt koppja bidejhom flimkien u telajna l-quddiesa. Qalli mbagħad rajt raġel u mara anzjani bil-bastun u r-raġel iżommu ma' xulxin u tilajn bil-kemm għal din il-Knisja biex jiltaqgħu mal-Alla. Qalli mbagħad f'mument minnhom għadt jien li blaħ li se nibqa' barra, qatt tara naqra kos kemm laqqas kun taf fejn qatt pasar dak it-tifel li bil-ġirja tiegħu għall-Knisja kien qiegħed jagħti eżempju sabiħ ta' bniedem li tħobb lil Alla,
l-istess dik il-koppja, l-istess dawk l-anzjani bil-sagrifiċċju li għamlu biex anki jiġu fil-Knisja. Kemm sabiħ li aħna nipparteċipaw fl-imkien bħala komunità fi Knisja li tiġborna. Kemm sabiħ jiena nieħu gost anki kull fejn inkun fl-isptarijiet, f'postijiet anki ta' professjoni ta' fejn jieħdu ħsieb il-morda, kemm tieħu ħsieb anki dawn barranin. Mo speċjali nara dawn li jiġu mill-Indja, x'devozzjoni għandhom, x'rapport għandhom ma' Alla. Tarhom jidħlu fil-bidu meta jiġu għax-xogħol u jidħlu fil-Knisja. Tarhom sejrin id-dar u jidħlu fil-Knisja. Kemm sabiħa li nemmen li għandi il-preżenza tal-Alla u nista' ngawdiha fil-ħajja tiegħi. Jalla li verament dan Alla tant aħna qrib tiegħu li nixtiequ nħossuh iktar u nixtiequ nkunu viċin iktar tiegħu. U kemm grazzja kbira mbagħad li Ġesu, u għalhekk sabiħ li tisma' l-kelma tal-Alla, jiena llum laqtitni b'mod speċjali meta Ġesu jikkwota il-profeta Eżajija u jgħid dan il-poplu biex xoftejn biss jagħtini ġieħ. Imma qalbhom hija rbot minni. Kemm laqtitni din, kemm afsit li qalbi. Li ma nkunx hekk. Li ma nkunx pereżempju dik il-persuna li jiena verament nimpressjona lil nifsi anki jien bħala qassis, forsi dak li jkun minn barra jarani qassis tajjeb, però mbagħad il-qalb tiegħi mhix miegħu, mhix viċin tiegħu, mhix tiegħu. Kemm grazzja kbira meta aħna nistgħu ngħixu b'ġenwinità il-ħajja tagħna. Mhux għax nidru, imma għax nemmen fiha. Għax verament inħoss li din il-preżenza tal-Alla għandi bżonna u nista' ngawdiha. U għalhekk kemm hu sabiħ li l-estern tiegħi jirrifletti, però dik l-esperjenza li qed nagħmel fil-ġewwieni tal-qalb tiegħi, f'dan Alla li qiegħed f'qalbi u jixtieq ikun hemmhekk biex jimlini bil-ħajja tiegħu. Jew nitolbu din il-grazzja ħalli nħallu verament lil Alla imexxina fil-ħajja tagħna, ħalli ngawdu din l-esperjenza tal-ħajja, ħajja sabiħa, ħajja li timlina jekk aħna verament ngħixu miegħu il-ġurnata tagħna. Jalla anki din il-ġurnata wara din il-qudiesa tibqa' mument sabiħ li nistgħu ngawdu fil-ħajja tagħna. Ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu mulej biex il-knejjes kollha b'xerdin ma' kull rokna tad-dinja ikunu verament wens u kenn għal bniedem li jixtieq jiltaqa' mal-Alla. Fejn fil-Knisja l-bniedem isib il-paċi tiegħu, is-serenità tiegħu ma' dan Alla li ħalqu. Jew nitolbu ħalli l-knejjes tagħna jkunu ta' grazzja għal kull min jidħol fihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalgħodu għamu muġuha, morda, inkwitati, biex inti tieqaf magħhom mulej u tagħtihom il-faraġġ li għandhom bżonn u l-qawwa biex ikomplu l-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fir-rabta ta' bejnietna, fil-għoża ta' xulxin. U għatina l-grazzja li nkunu nistgħu ngawdu l-preżenza tiegħek fid-djar tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom. Uħsibhom int mulej, ħarishom minn kull deni u minn kull ħsara kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nduru lejn il-Madonna u nitolbuha tieħu ħsieb kull wieħed u waħda minna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' Missier Qaddis l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira li qegħdin nagħmlu tal-martri San Pawl Miki u sħabu u għamel li aħna inkunu qawwijin fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għalis San Pawl Miki u sħabu ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhid għalik permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li disċipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għalna fostna issa fuq l-artal f'din il-Knisja u l-istess Ġesu li bentalla li għax iħobbna sara Ewkaristija għalina. Dan u Alla li qed ikun preżenti għalina f'din l-esperjenza tal-Ewkaristija. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawm tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, ma l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda fil-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Pawl Miki u sħabu u l-qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missija li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm sabiħa li Ġesu għallimna npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna. Kemm sabiħa wkoll li għallimna saħansitra it-talba tal-missierna hu stess, din ir-relazzjoni li għandu jkollna bejna u bejn Alla l-missier. Ejjew ngħidu flimkien it-talba missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tar-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru li xulxin il-paċi tagħna. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nnifsu bimħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħinin aħna li ġejna mistiedna nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tolbu. U Alla inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martri tiegħek San Pawl Miki u sħabu. Fil-ħina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li qed nofrulek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabbirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd.
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbierku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-Isefijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Is-sibt li ġej ingħaqdu magħna għal quddiesa li tfakkar lil San Pawl Nawfragu mill-Kappella ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. Il-quddiesa tibda fid-9:15. Kulħadd mistieden jattendi. Spiritu Santu. Amen. Alla tagħna asma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tat-tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nobitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Is-siena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa
mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier, l-Iben, l-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affridna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infen. Kull ġenera l-reħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-tbatija, meta lil sidna Ġesu qabbew bl-ewda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infen. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija,
meta Sidna Ġesu ġie mislub fuq is-salib u fuq u miet. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mliel mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slima għalik li kinajtu li xaħna turufnatu li tefa. Li l-ek nitnedu aħna nibku nofu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalina u klenietiek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u ferġ li Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulejmiek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħol imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina.
Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Ajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistemna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla li tolbuk bil-ħerqa int laqwa fost il-qtajja tas-sema itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtidna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak rebħitilna l-fidwa tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu feru Alla u feru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbiru Malla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.